Wara d-disfatta kbira li kellu hekk kif ġie rrifjutat mill-elettorat, Carola Kulina stqarr li m'għandu l-ebda kumment biex jagħti lill-kmamar tal-aħbarijiet ta' One u tat-Talk MT. Dan wara li kien avviċinat mill-Kamra tal-Aħbarijiet aħħarija sabiex jagħti kumment dwar ir-riżultat elettorali bħala ex-deputat. Carola Kulina kien wieħed mill-ex deputati li taw is-siġġu ta' tmexxija tal-partit lil Bernard Grech u issa huwa fost il-ħafna ex deputati tal-Blue Heroes li ġew irrifjutati mill-elettorat. Jidher li l-kandidat li fl-aħħar snin ma ddejaqx jitkellem kontra kollox u kulħadd issa waqaf il-muta hekk kif it-toma qars elettorali għadha friska sew. Madankollu huwa xorta ser ikun qed jittanta xortih li jerġa' jsorġi fuq is-siġġu parlamentari, hekk kif post fuq Facebook ħabbar li ser jixħet ismu għall-elezzjonijiet każwali li ser isiru fil-jiem li ġejjin. Fil-kitba tiegħu huwa stqarr li ser jassigura li l-votanti kollha tad-19 distret li vvotawlu ikollhom il-voti tagħhom imsarfa kif xtaqu huma. Jason Azzopardi wkoll ser jikkontesta l-elezzjonijiet każwali. Dan ħabbru f'kitba li għamel fuq Facebook, akkumpanjat b'ritratt tiegħu jitħaq jumejn wara li l-Partit Nazzjonalista ġarrab l-akbar telfa fl-istorja mill-indipendenza lil hawn. Huwa stqarr kif irid jagħti s-seħħa lill-vot ta' dawk li vvotawlu u jikkontesta l-elezzjonijiet każwali għalkemm huwa konxju li ftit għandu ċans ikun elett fil-Parlament. U jum wara li l-Partit Nazzjonalista ġarrab l-akbar telf elettorali fl-istorja sal mill-indipendenza, Ivan Bartolo, kandidat nazzjonalista fuq ir-reba' distret, qal li m'għadux jara fil-Partit Nazzjonalista li tant kien iħobb. Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech reġa' beda jaffaċċja aktar irtirar u riżenji. Fuq Facebook Bartolo qal li se jkun qed jirtira mill-politika. L-aħħar sigħat kienu turbulenti ħafna fil-Partit Nazzjonalista wara t-tielet telf elettorali konsekuttiva u l-akbar waħda fl-istorja ta' Malta sovrana. Dan l-irtirar u riżenji mistenni jkompli fuq dak tal-bidu tal-kampanja elettorali meta propju fl-ewwel jum 4 deputati nazzjonalisti Clyde Puli, Kristi De Bono, Mario Gallia u Claudio Grech għażlu li ma jikkontestawx l-elezzjoni ġenerali. Dan l-irtirar xokkanti f'daqqa innutaħ il-ġurnalist esperjenza Xavier Balzan li fuq il-Malta Today kiteb li l-irtirar f'daqqa fil-partit ta' Bernard Grech ħalla ħufra f'daqqa. Bernard Grech minnu fih kien tenna li ser jibqa' kap għalkemm ġarrab l-akbar telf elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. Minnaħa l-oħra Adrian Dalija u Joe Giglio ħarġu jgħidu li mhux jikkonsidraw li jikkontestaw li joħorġu għal kap. Hekk ġie rrappurtat mit-Times li kkuntattjaw lil dawn iż-żewġ kandidati li kienu fost l-iktar li ġabu voti mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista.